Gvern ġdid nazzjonalista se jibqa' verament qrib il-ħaddiem bil-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grekki wieħed il-gvern immexxi minnu ineħħi t-taxxa minn fuq l-ewwel 10,000 euro li jaqilgħu il-ħaddiema minn xogħol part-time u anke minn fuq l-ewwel 10,000 euro li ħaddiem jaqla bħala overtime. Dawn il-flus mhux se jiġu ntaxxati. Illum qed nagħtikom kelmti hija tinħabbar miżura oħra. Gvern ġdid nazzjonalista bil-fiduċja tagħkom inneħħu it-taxxa fuq l-ewwel 10,000 euro li taqla fuq il-part-time jew fuq l-overtime tiegħek. Aħdem jekk għandek bżonn taħdem imma ħallina ngħinuk tgħix aħjar. Dan apparti lista sħiħa ta' proposti li diġà tkellem fuqhom il-Partit Nazzjonalista fosthom l-estensjoni fil-lif għall-ommijiet u l-missirijiet. Waqt li indirizza l-festa familja organizzata mill-Partit Nazzjonalista f'Taqali fl-ewwel ta' Mejju, Bernard Grekk fakkar kif f'dan il-jum il-pajjiż iċċelebra jum il-ħaddiem u l-21 anniversarju mis-sħubija fl-Unjoni Ewropea, passi li ġab miegħu opportunitajiet kbar għall-istess ħaddiema. Kien il-Partit Nazzjonalista li mexxa din il-mixja b'viżjoni u b'kuraġġ biex nagħtu lill-poplu Malti l-istess opportunitajiet illi kellhom il-popli l-oħra Ewropej. Hawn Bernard Grekk semma kif il-Partit Nazzjonalista ilu jippreżenta soluzzjonijiet għal ġid tal-ħaddiema iżda l-Gvern dejjem irreżista dan meta għandna 92,000 persuna fir-riskju tal-faqar filwaqt li għandna ħaddiema illi minkejja li jagħmlu l-istess xogħol ma jitħallsux l-istess. Fid-diskors jew il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li l-pajjiż għandu għażla qudiemu jew jibqa' bis-sitwazzjoni kif inhi jew imur għal bidla li tant għandna bżonn. Se nkunu qegħdin insejsu ekonomija li tkun ibbażata fuq l-eċċellenza, fuq it-teknoloġiji avvanzati. Iva, nistgħu nagħmluha bħalma għamilna fil-passat, nistgħu nerġgħu inweldu Malta ġdida, b'saħħitha, sabiħa, moderna. Hekk jixirqilhom it-tfal tagħna. Fil-messaġġ b'saħħtu li wassal Bernard Grekk tkellem fit-tul dwar ħtieġa li l-pajjiż ibiddel ir-rotta lejn il-kwalità u fuq il-bilanċ veru bejn il-ħin tax-xogħol u l-ħin li wieħed iqatta mal-familja. U għalhekk il-pajjiż kif tenna l-kap tal-Partit Nazzjonalista għandu bżonn mudell ekonomiku ġdid, investiment f'setturi ġodda kif ukoll jobs ta' kwalità. Għalhekk xogħol, ħajja u kwalità għaliex il-bniedem mhuwiex qed jgħix biss biex jaħdem, imma l-bniedem irid jgħix ukoll biex igawdi lill-leżiż tiegħu. Intant fil-bidu tad diskors Bernard Grekk sellem il-memorja ta' Francis Zamid Dimek li għal snin twal serva f'diversi rwoli fil-pajjiż u anke fil-Partit Nazzjonalista.